Bħalissa, aktar minn 1300 familja qegħdin jgħixu fi proprjetajiet li jaqgħu taħt l-iskema Nikru biex nassistu. Biex ikompli jgħin aktar familji u jnaqqas il-pressjoni fuq il-lista ta' stennija tal-Awtorità tad-Djar, il-Gvern se jekkrimijiet ta' proprjetajiet oħra mis-suq privat tal-kera biex joffri appoġġ immedjat lil familji li jinsabu f'diffikultà, buħut minnhom m'għandhomx saqaf fuq rashom. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Roderick Galdes tkellem dwar is-sedien li jikru proprjetajiet lill-Awtorità tad-Djar permezz ta' din l-iskema u qal li dawn se jibqa' jkollhom kera garantita, ħlas tal-kera bil-qudiem kull 6 xhur u eżenzjoni mit-taxxa fuq il-kera. Il-kuntratt tal-kirja tal-proprjetà ikun jgħod għal 10 snin. Fuq kollox din l-iskema tagħti lok ukoll għal persuni inkwilini li qegħdin fuq il-lista tal-istennija tal-Awtorità tad-Djar li anke jaslu fi ftehim mas-sit li għandhom il-post mikri għalihom jidħlu fl-iskema u anke l-Awtorità tikkriminanti s-sit dak il-post biex nagħtu stabbilità lill-inkwilini. Il-Ministru Galdes qal li fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena fuq l-iskema Nikru biex nassistu, l-Awtorità tad-Djar investit aktar minn 5 miljun euro f'kirijiet. Mit-tnedija tal-iskema fl-2017 sal-lum, in-nefqa kienet ta' madwar 38 miljun euro. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Matthew Zarafa għalli permezz ta' din l-iskema l-Awtorità qed tiddiversifika l-akkomodazzjoni soċjali b'sensittività lejn ir-realtajiet tal-familji billi toffri mhux biss saqaf imma wkoll stabilità u rabta mal-komunità li fiha trabbew. Għalli fl-aħħar 8 snin il-lista ta' stennija tal-Awtorità naqset kważi bin-nofs.